Id-duħan u gassijiet deru minn sbieħ it-tnejn filgħodu. Fuq News bdew deħlin bosta l-ment jekk kif ir-residenti jinnutaw id-duħan u l-ħaddiema bdew jirrapportaw għax-xogħol. Sħaba kbira ta' duħan deret ħirġa minn waħda miċ-ċmieni. Is-Sindku tal-Marsa Franz De Bono qal li dawn il-gassijiet huma ta' detriment għal kull min joqgħod jew jaħdem fil-viċinanzi. Esperjenzajna nofsinhar illum ta' dak l-esperjenza li jkollu l-lokal tagħna ta' spiss. U inkredibbli wara l-power station dejjem qed niftaħru li se tingħalaq. Lew għadda żmien u ħaġa wara għadna naraw dan il-fumes, gassijiet għad-dannu tal-individwi. Il-Korporazzjoni Ena Malta baqgħet ma ħarġet l-ebda stqarrija biex tispjega r-raġuni wara l-ħruġ ta' dan id-duħan. Intant brabta ma' power station oħra din id-darba ta' Dellimara, il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlok ressaq protest ġudizzjarju kontra l-Korporazzjoni Ena Malta li fih iddikjara li ż-żewġ kmieni inbnew mingħajr il-permessi neċessarji. Il-Kunsill qed jappella lil MEPA biex iżarma ċmieni. Il-Kunsill irrefera għal fatt li meta nħareġ il-permess għall-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara, il-MEPA qalet li t-tul ta' ċmieni huwa a reserved matter. Għaldaqstant il-Kunsill Lokali qed jesiġi li ċ-ċmieni inbnew mingħajr il-permessi neċessarji.